Permezz tal-logħba popolari Minecraft, bosta studenti wettqu proġett li l-ħajja lil dik li kienet il-lukanda Jerma fuq-tinajn. Imlaqma di Eco Village Engineers, it-tim rebaħ il-kompetizzjoni nazzjonali bit-tema Schools Reinventing Malta. It-tim rebbieħ huwa kompost mill-istudenti mir-raba' sena tal-kulleġġ San Luigi, Andrea Kakija, Rongalia u Isaac Abela li ħabtu l-idea tagħhom għal diversi xhur biex jippreżentaw proġett rebbieħ bir-repattihom l-opportunità li jżuru Mojang Studios fi Stokkolma l-Iżvezja li huma magħrufa l-aktar għall-iżvilupp tal-logħob tal-kompjuter u il-Minecraft. Minecraft hija logħba popolari ma' diversi ġenerazzjonijiet u hija l-aktar logħba li nbiegħet f'kull żmien. Il-kompetizzjoni saret b'kollaborazzjoni bejn Minecraft Education u C40 Cities li kienet miftuħa l-iskejjel kollha madwar id-dinja biex l-istudenti jfasslu jattivaw proposti u idea tal-klima aħjar. Timijiet minn skejjel pubbliċi privati u tal-Knisja żewqu t-talenti li akkumulaw fil-litterizmu diġitali u tarif dwar is-sostenibilità biex jimmaniġġjaw lil Malta bħala pajjiż iżjed sostenibbli. Minecraft Education kienet organizzata mill Minecraft Certified Training Partner Head Start Technology fisem il-kumpanija Microsoft f'Malta, b'kollaborazzjoni mad-Direttorat tal-Litterizmu Diġitali u l-Ħiliet fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni.